Wara li l-ħamis qal li għandu pjan iżda ma kienx jaf jgħid kemm ser jiswa, Bernard Gregg issa qal li qed jippjana. Li aħna qegħdin nippjanaw. Bernard Gregg għadu ma weġibx lill-ġurnalisti anke ta' midja indipendenti meta kien mistoqsi dwar costings dwar pjana l-enerġija li qal li għadu jrid jiġi diskuss u jsiru l-kalkoli. Ndaħlu dejna fil-but, nagħmlu l-kalkoli neċessarji. Jekk daw il-proposti ġewx costed. Ovvjament qed jissemmaw numru ta' idejat, però hemm ukoll investimenti kbar li jiġu magħhom. Jekk sarx eżerċizzju ta' costing, il-gvern se jkun qed jonfoq biex jinvesti f'da, jew jekk hux bisħab mal-privat, eċetera. Ma nistax ma nkomplix ma l-ewwel mistoqsija tal-kollega tiegħi. Kemm se jiġi jiswa dan il-pjan? Jiġifieri inti hekk kollok dil-viżjoni kollha fl-ajru, nistgħu anke nibdew forsi mill-ewwel żewġ miżuri li diġà ħabbart. Kemm se jiġi jiswew taf? Għax anki su tidher perpless hekk anke xi nsaqsik. Le laqqas xejn ma nidher perpless kolli. Sur kap tal-oppożizzjoni. Dil-viżjoni ma tafx kemm tiswa ġifieri. Sens 5 iva huwa ċara diġà li aħna se nkunu qegħdin inħallu fil-bwiet tan-nies 20%. Kemm jiswew? Iktar flus fil-bwiet. Kemm jiswew? Qudiem l-eluq tal-Power Station tal-Marsa u dik tal-BWSC ta' Dellimara li kienet taħdem bil-heavy fuel oil u minflok qed tiġi ġenerata b'sors ferm iżjed nadif, Bernard Gregg attakka l-gvern. Ilhom issa 7 snin, kważi 8 snin fil-gvern. U għadhom f'dan il-qasam ma jagħmlu u ma għamlu xejn. Fil-waqt il-familji u n-negozji ilhom issa jgawdu minn kontijiet tad-dawl irħas mal-kap nazzjonalista kompla d-deputat Ryan Kallus li spiċċa jfaħħar il-Power Station tal-BWSC li kienet taħdem bl-iktar żejt li jniġġes. Mbagħad il-BWSC impjant tal-Partit Nazzjonalista li tant kien tajjeb. U fil-waqt li l-bosta Ryan Kallus fakkarhom fit-trap iswed u l-mart respiratorju, Bernard Gregg riedna wkoll niftakru fl-istorja tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija. Ħarsu lejn l-istorja tagħna. Bernard Gregg u Ryan Kallus faħru l-użu tal-heavy fuel oil ftit wara li flaqa tal-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi intqal kif fi żmien Lorenz Gonzi kien qed jinħaraq 100 miljun euro f'heavy fuel oil fis-sena.